Stephen Zamit ta' 46 sena ndbat 18-il xahar ħabs wara li ammetta fil-qorti li seraq xi mobiles u xi għodda minn ħanut f'Birkirkara fl-2019 u kien akkużat ukoll li xhur wara dan ir-reat wettaq serqiet oħra u kiser ordni ta' probation. Zamit ma nstabx ħati biss tal-aħħar akkuża. Fost l-oħrajn il-qorti nnotat li l-akkużat kien ingħata diversi opportunitajiet biex jirriabilita ruħu mill-abbuż ta' droga, iżda mhux jirrikonoxxi li għandu din il-problema. Apparti sentenzi ta' ħabs, Zamit sieħu wkoll trattament tal 3 snin biex jeleb il-vizzju ta' droga. Raġel ġie liberat minn akkużi li rċieva żewġ settijiet tat-televiżjoni li kienu misruqa lura fl-2013 wara li l-qorti qalet li ma setax ikollu ħiel li l-oġġetti kienu misruqa. Jidher li dawn insterqu fil-miliet tal-2012 minn ħanut fraħal ġdid u flimkien jiswew 2000 euro. Jidher ukoll li xhur wara l-Pulizija rċeviet informazzjoni li dawn kienu għand ċertu Pier Cremona u dawn fil-fatt instabu fid-dar ta' missieru. Fl-interrogazzjoni Cremona qal li kien xtara s-settijiet għal 1400 euro minn għand Grazio Calleja bħala parti minn ftehim dwar xi dejn, iżda Calleja ċaħad dan kollu għall-ewwel. Eventwalment fil-qorti Calleja qal li dak iż-żmien kien fuq mediċina u ċaħad kollox għaliex beża li jmur il-ħabs. Il-qorti nnotat li l-akkużat ta' spjega ċara ta' minn fejn kiseb is-settijiet u rat kollox lis-sit.